Il-Fanran 2010, attività ta' għaqda nazzjonali li l-unika rebbieħ fiha hija l-karità. Esperjenza ta' poplu wieħed b'karatteristika komuni li jgħin lil minnu fil-bżonn. Il-ġurnata tal-5 ta' Diċembru hija żgur ġurnata li ser tibqa' mniżla fil-kalendarju Malti bħala ġurnata li fiha eluf ta' Maltin kollha mxew bi skop wieħed, dak li juru solidarjetà u għaqda bħala nazzjon biex bekk jinġabru fondi għal Community Chest Fund. Din il-festa ta' solidarjetà xandret b'mod dirett fuq 3 stazzjonijiet televiżivi, PBS, One u Net, li naqdu flimkien sabiex iwasslu l-atmosfera ta' briju u ferħ li dominat fit-toroq. Hello! Da min huma daw? Ma nafx minn ġajtnik saħġi li nagħmel il-warba mid-dalotu. Issa d-diġer biex titlaq jiġri. Ejja ħanibdew! Spikka l-element ta' diversità, persuni ta' kull età lebsin kostumi differenti, nies bil-pushers u persuni b'diżabilità. Kollha ban komuni li jkunu parti minn dan l-avveniment ta' suċċess. Di esperjenza sabiħa u fl-istess ħin tgħin għall-istrina li attività speċjali wkoll għax ikun hawn ħafna nies u tuħu pjaċir fl-istess ħin. Xnejn lill-Community Chest Fund biex jiġbru l-flus għall-fqar. Qed tibża li ħatejja l-mixja jew le? Insomma. Biex ngħinu nagħtu l-input tagħna lis-soċjetà. Qed taqtalek qalbek din il-mixja? Imdorrija nimxi, jiġifieri nippruvaw. Ngħid nagħmel xi ħaġa differenti u ngħin fil-karità. Ħaġa sabiħa ħafna katara dal-ammont ta' nies li hawn hawnhekk. Anti kif taqbad tmur mal-meħla. Għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu telqet il-mixja minn Santa Venera lejn il-Belt Valletta, immexxija minn Mart il-President tar-Repubblika Margaret Abela. Sfera ma tkunx hawnhekk ma tistax kważi tiddiskrivija. U atmosfera ta' festa, il-poplu Malti u għawċi kollu maqut ma' xulxin, nisperaw li kulħadd jieħu pjaċir u servina wkoll xi ħaġa tajba għal saħħitna. Oħrajn ippreferew jiġru id-distanza kollha u bdew il-fanran mal-President George Abela minn quddiem il-Palazz ta' San Anton. Kienu ħafna wkoll dawk li ħadu din l-okkażjoni biex jolqtu żewġ safar b'ġebla waħda, jiġifieri jagħmlu ftit eżerċizzju fil-waqt li jgħinu lin-nies inqas ix-xurtjati minnhom. Jien inħobb nimxi u hekk irrid inkun fit ħafna għax inkella jitubi għan-nies u ma nkunx kontent. U tafa xi jagħtaw imma bli ma skopi jagħtaw hekk għax qed issir din il-mixja? Aha, għax il-flus mhux għalina, mhux qed inħallsu għaċ-charity. Biex kulħadd jinġabar għall-karità mixja mhux se tagħmellek ġdeni għal tagħmel ġita li kien nifsek u tagħmel ġid il-ħadd ieħor. Di mixja importanti ħafna, ġifieri aħna ma ġejniex waħedna, ġibna ħafna nies mill-kumpanija u hekk għax importanti nagħtu kontribut għaliex meta jgħidilna l-President irridu nobduh. U ovvjament qed nagħmlu ġid il-kontribut kollu ta' Malta Għawdex. Meta nara l-sħabi hawnhekk u anke x-xogħol u dana bdejna ngħidu ejja mmorru ħalli nagħmluha xejn anke ngħinu naqra lil minnu naqra inqas ix-xurjat minnha. U hija attività naqsa sabiħa fis-sens ta' sportiva fl-istess ħin niċċaqalqu naqra mhux dejjem bil-qiegħda x-xogħol. F'atmosfera ta' festa, dawk li mxew minn Casa Leone ġewwa Santa Venera irnexxilhom jaslu il-Belt Valletta u qed jistennew lill-President u n-nies kollha li ġrew miegħu mill-Palazz ta' San Anton. Preżenti għal ġirja ta' karità kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Sinjura Gonzi, il-Kap tal-Oppożizzjoni u s-Sinjura Muscat u diversi deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Fit-tmiem il-fanran Joseph Muscat ippreżenta donazzjoni għall-Istrina f'isem il-Partit Laburista. Kienet attività sabiħa ħafna fejn aħna bħala Partit Laburista u Oppożizzjoni ingħaqadna mal-massa tal-poplu kollu f'attività li turi l-ġenerożità tal-poplu Malti. Nafu kemm matul is-sena niltaqgħu ma' każijiet ta' nies li għandhom bżonn ta' ħafna għajnuna, ħafna għajnuna soċjali sew f'dak li hu mart, forsi anke għajnuna ta' faqar u nafu kemm il-Community Chest Fund tgħin lil kulħadd. Ajjietek il-mixja?
Le, insomma, mixja ma tantxija effert għalija, kieku ġrejta naħseb kienet tkun ta' effert, pero il-fat li tkun ma dik il-massa ta' nis, ovvjament jgħatalek ftit nifsek għax għahat jimbotta u daqxejn ta' rassa, pero hija mixja sabiħa u naħseb ukoll hija simbolu ta' kemm illum il-ġurnata irridu nkunu aware li nżommu nafsaħitna u ndaħlu dik il-naqra eżerċizzju wkoll fil-ħajja tagħna. Quddiem il-Palazz tal-President George Abela irringrazzja lil kull min tasemu u assigura li l-attività se terġa' ssir is-sena d-dieħla. Xita m'għamlitx, però kellna xita ta' nies. Nirringrazzjakom mill-qalb, kellna madwar nikkalkolaw 7,000 illi ħadu sem u minn ma ħassem illum ra fuq it-televiżjoni kien magħna wkoll għax kienet xandira diretta imma nħeġġu sen oħra jiġi magħna fit-toroq jieħu pjaċir u jduq din l-atmosfera sabiħa. Grazzi ħafna. L-istennija l-ġirja oħra ta' suċċess banda stant nobli hija għalhekk għas-sena d-dieħla.